Minn Ġunju tas-sena l-oħra ġew approvati 32 liġi ġdida fil-Parlament waqt li mill-bidu ta' din il-leġiżlatura fl-2022 kien hemm kollox 117 magħhom għaddew diversi mozzjonijiet waqt li saru laqgħat importanti ta' kumitati dwar temi bħal drittijiet, is-saħħa u l-ambjent. Dan tħabbar mill-Ispeaker tal-Kamra tad-Deputati Dr. Anġlu Farrugia fid-diskors tiegħu fi Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta fl-okkażjoni taċ-ċerimonja annwali li tfakkar il-ġraja storika tas-Sette Giugno. Dan l-avveniment frott żmien ta' tensjoni soċjali u ekonomika li waslu għal protesti violenti mal-forzi militari Brittaniċi baqa' markat b'teba sewda bil-terba Maltin u Enzo Dajer, Giuseppe Bajjada, Manuel Attart u Carmen Abela. Dr. Farrugia fakkar li l-avvenimenti traġiċi fl-1919 fissru moment deċisiv għal poplu Malti, tant li wkoll waslu għal governanza demokratika f'pajjiżna bl-impenn tal-Kostituzzjoni tas-self-government fl-1921 u l-ewwel Assembleja Leġislattiva, pass fundamentali fil-mixja lejn l-indipendenza u r-Repubblika. L-Ispeaker kompla li dan il-wirtadu jgħix illum il-ġurnata fil-Parlament l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna fejn il-poplu jesprimi ruħu permezz tar-rappreżentanti tiegħu. Minkejja dan u enfasizzaw wkoll fuq il-fatt li tali membri eletti mill-poplu għandhom iġibu ruħhom b'mod li jirriflettu l-istatus u d-dinjità tal-Parlament kemm ġewwa kif ukoll barra kif jiddetta l-kodiċi tal-etika relatat. Saħaq kif il-kelma onorevoli tfakkar ukoll fir-responsabiltajiet li ġib magħha l-kariga parlamentari u l-imġiba ta' kull membru għandha tkun eżemplari, mhux sempliċi kliem vojt imma valuri li jidħlu fil-qlub ta' kulħadd. Ta' min ifakkar li l-Speaker innifsu fl-aħħar xhur ukoll kien vittma ta' attakki u insulti dispreġġattivi minn membri tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista, primarjament mid-deputat u l-kap de facto nazzjonalista Karola Kulina. Sa dan it-tant iċ-ċerimonja fil-Belt rat il-parteċipazzjoni wkoll tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek li l-koll poġġew kuruni tal-fjuri fuq il-monument fi Pjazza San Giorgio. Preżenti kien hemm ukoll qraba tal-istess vittmi tas-Sette Ġunju.